Ixtri u ġib lil min jixtri. Għada Black Friday u ċertament se jkunu bosta li jixtru dak li jixtiequ jakkwistaw anke b'xi offerta tajba. Black Friday ta' din is-sena mhux mistennija tkun binqas, hekk kif il-ħwienet mistennija joffru diversi skontijiet u n-negozju għandu jkun fl-aqwa tiegħu. Il-ġurnata ta' Black Friday oriġinat fl-Istati Uniti l-għada tal-jum msejjaħ bħala Thanksgiving, ġurnata fejn in-nies imorru jixtru biex iħossuhom tajjeb u anke jagħtu rigal lilhom infushom. Kif mistenni, il-GRTU qed tistenna li l-jum tal-ġimgħa jkun jum impenjattiv ieħor għan-negozji fejn il-konsumaturi jieħdu li jistgħu mill-offerti li min jaf kemm se narawhom bitri kbar fil-vettrini tal-ħwienet. Minn Black Friday qegħdin nistennew dak li kellna s-sena li għaddiet li tkun għal darb'oħra ġurnata ta' beħ, ġurnata ta' xiri rekord li ovvjament kulħadd kemm jista' jkun jagħmel użu minn dil-ġurnata tant prezzjuża li għaliha il-businesses ikunu qed jagħmlu offerti vera vantaġġużi. Avolja s-sena l-oħra kienet sena ta' beħ tajjeb ħafna, Black Friday kienet il-ġurnata rekord, allura din nistennew li din is-sena terġa' tirrepeti ruħha l-istess fenomenu li tkun l-aħjar ġurnata ta' beħ għall-membri tagħna. Intqal ukoll kif għal din il-ġurnata kien hemm bosta preparamenti biex kollox jimxi ħarir. Dan wara taħdidiet ma' Transport Malta u l-għaqda tal-Kunsili Lokali sabiex il-konsumaturi jkollhom l-aħjar esperjenza għax-xiri tagħhom. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-GRTU spjega wkoll li ħareġ ktejjeb sabiex il-konsumatur ikollu gwida ta' x'jista' jakkwista. Pubblikajna ktejjeb bl-offerti li ħajkun hemm biex il-konsumatur ikun jaf kif jista' jippjana jgħid isma' dawn huma l-bżonnijiet tiegħi u dawn huma l-offerti li hemm għax Black Friday fl-aħħar mill-aħħar hija ġurnata waħda u wieħed irid jippjana bl-iktar mod effiċjenti kif ħajqasamha din il-ġurnata x'ma tistax tkun kullimkien. Wieħed jista' jaċċessa dan il-ktieb billi jidħol fuq il-paġna ta' Facebook tal-GRTU. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.